Kien ftit qabel id-9 ta' filgħaxija meta d-deputat Laburista Joe Mizzi qam fil-Parlament biex iressaq mozzjoni ta' aġġornament li permezz tagħha talab li l-Parlament jaġġorna għall-għada bl-aġenda tkun il-mozzjoni dwar it-tender tal-parkeġġi. Hawnhekk illum hawn il-maġġoranza. Hawn il-maġġoranza. Min qed Prim Ministru m'għandux il-maġġoranza llum. Iddikjarata llum. Fil-Parlament Joe Mizzi spjega r-raġunijiet tekniċi l l-Speaker għandu jilqa' talba tal-Oppożizzjoni li biex ma tħassarx ix-xogħol tal-Gvern qal li l-Oppożizzjoni hija lesta taċċetta li d-diskussjoni dwar il-mozzjoni tal-parkeġġi issir f'waħda mis-seduti ta' din il-ġimgħa. F'dan il-ħin qam jitkellem id-deputat mexxej Laburista, Dr. Angelo Farrugia. L-Onorevoli Tonio Borg mhux qed jifhem jew ma jridx jifhem illi wieħed mill-prinċipji bażiċi ta' kull Parlament huwa il-maġġoranza. Xtajt il-maġġoranza, u naħseb m'għandix ħafna nitkellem jekk fil-Kamra llum il-minoranza qiegħda titkellem u l-maġġoranza qiegħda tgħid li għandha tiġi diskussa mill-aktar fis din il-proċedura. Dwar dan ir-ruling biex mill-aktar fis possibbli ssir diskussjoni fil-Parlament, Tonio Borg qal illi mhux qed jifhem l-urġenza tiegħu. Ma bil-fors minn fejn toħroġ? Huwa qal li l-Gvern biss jiddeċiedi l-prijoritajiet ta' kif għandha ssir id-diskussjoni. Il-Gvern jiddeċiedi l-prijoritajiet ta' kif jiġu diskussi. Dwar dan id-deputat Franco De Bono għalhekk. Bir-raġunament tal-Onorevoli Tonio Borg jista' jkun hemm mozzjoni illi qatt ma titella diskussjoni. Bir-raġunament tal-Onorevoli Tonio Borg se ndaħlu il-kultura tal-klijenteliżmu u l-pjaċiri anka biex tiġi diskussa mozzjoni. Għax issa biex tiddiskutu mozzjoni titpjaċir mant il-Gvern. Tonio Borg li fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra insista li d-diskussjoni dwar żewġ mozzjonijiet importanti m'għandix issir għalissa prova jattribwixxi fatti fil-konfront ta' Joe Mizzi illi ma ġrawx. U li kien diġà skada l-ħin fid-9 ta' filgħaxija meta kien titkellem l-Onorevoli Mizzi għal suppost jirressaq il-mozzjoni tal-aġġornament tal-Kamra. F'dan il-ħin qam id-deputat Franco De Bono li min-naħa tiegħu giddeb lill-Viċi Prim Ministru. Le, jiena għaw ma nafx kemm il-alloġ qudiemi. Di rajta bajnejja, ġifieri di rekordjata. Mhux vera? Mhux vera? Di kitba. Ejju meta qam jitkellem l-Onorevoli Joe Mizzi, ma kien skada l-ħin, di kitba ta' Tonio Borg. Din hija kitba ċara sfaċċata. De Bono li fil-jiem li għaddew ressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tal-Ministru Ostingat għamilha ċara li l-Gvern m'għandux maġġoranza. Gvern, Prim Ministru jdum fil-poter, diment li jdum igawdi l-maġġoranza f'din il-Kamra. Li fuq din mozzjoni m'għandux, u laqas fil-budget ma ħajkollu, m'għandux, qed ngħidlu minn qabel għax ġej il-miliet. B'referenza għal dak li qal il-Prim Ministru l-ħadd, De Bono qal li dan huwa l-mument tal-verità. Smajna dikjarazzjonijiet mill-Prim Ministru fuq momenti tal-verità. Il-moment tal-verità jiġi. Mhux jitkellem fuq moment tal-verità mbagħad jimblukkaħ, iġibu l-moment tal-verità. Ħa naraw. Iġibu.